Il-ħadd filgħodu għal nomini għal karigi ta' deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament, deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit u karigi fl-amministrazzjoni u fl-eżekuttiv tal-Partit Laburista. Għal kariga ta' deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament, il-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Laburista irċeviet in-nomina ta' Ian Borch. Għal kariga ta' deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit, il-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Laburista irċeviet in-nomina ta' Alexa Ġussaliba. Il-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Laburista laqgħet ukoll nomini għal karigi ta' President, Viċi President, Segretarju Internazzjonali u Segretarju Organizzattiv fiħdan l-Amministrazzjoni tal-Partit Laburista. Għal kariga ta' President tal-Partit Laburista tefgħu in-nomina tagħhom Alex Xiberras u Norma Saliba. Għal kariga ta' Viċi President tefgħu n-nomina tiegħu Louis Gatt. Għal kariga ta' Segretarju Internazzjonali tefgħu in-nomina tagħhom John Grech u Jorvin Buġejja. Għal kariga ta' Segretarju Organizzattiv tefgħu n-nomina tiegħu il-Perit William Lewis. Il-Kummissjoni laqgħet ukoll in-nomini għal 12 membru ordinarju fl-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Laburista fejn issottomew in-nomina tagħhom 38 membru. In-nomini ġew milquha fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista bejn il-ġimgħa 23 ta' Wissu sal-Ħadd 25 ta' Wissu. Il-votazzjoni se ssir nhar il-ġimgħa 13 ta' Settembru fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista f'Malta u fiċ-Ċentru Laburista ta' Sannat f'Għawdex u l-att tal-voti jsir dak nhar stess wara li tagħlaq il-votazzjoni.